Fis-sensiela bil malti Radio 101 jipprezenta Fjuri li ma jinxfux. Tifkirit bejn l-1955 u l-1990 ta' Oliver Friggieri. Dan il-programm ed iġi miġjub li l bil-permess ġentili tal-Klab Kodba Maltin. Ari Manuel Kauki. l-ewwel del tal-mewt. Innannu fi żmien kien sorġent tal-Pulizija ibni. Ftit kien hawn li kellhom l-iskola li kellu u. Għalli misiri da kien li ġied dar u tana l-aħbar li saħħet innannu kienet waslet fl-aħħar. Niftakarni naqbad taħdida ma' missiri li l lil din li ġejja għalix innannu jizom il-mustaċċi pa, staħsejtu. Fid-dar ta' tzija ġuza bqajt narra dejjem dak il-kwadru kbir kbir tijaw bil-mustaċċi li jider li feċ f'moħħi xi ximkienu xidarba jien u nikteb romanz liħor it-fall jiġu bil-vapuri. Aċi xer ulu, għabes fuq siri U għalix dejjem jilbes il-ċlek pa, għaxek jixraq l-ubni li kien surġent tal pulizija U għalix? Issa daqsek tista' s-siniġi zjed. fil-qasir. Palissa mandi xabti dan il-mistoqsijiet. Il-frazi issa daqsek kelli nisma' segwit anki menant ommi u naħseb li kellum raġun jirrikorru għalija. Minnaħal oħra ma kienx soltu li missirija għatali klimi hesrem malajr malajr kull meta kodnu li nishtiq nkun naf. Kien iħob limni u kien jinsisti li netallem, L-aktar matul il-passiġġati fil-mal u fil-gotti jew fuq il-fosos jew f'xi twila sal-inħawi tal kapuccini jew sal-belt valletta. Kien dejjem iżomm li idi imbezza li jek jitlaqni tolqotni xi karrozza imqar fuq il-bankina kien jirrakonta fit-tul, jargumenta, ħaqqa bideħ u jisħaq li nisimaw minnaħir ma merriħ jew nitnifes. Din id-darba jek ma rit klim bil-fors li kien inkwetat. Xieġra l-unnannu pa? Staqsajtu waraftit En Nannu kiber ribni, u fi xjuħija tistenda kollox. Nannu kiber, Issa lejla eja miħaj u immorru narawħ ordnali. l appartament nannu għalija kien it-tini dar, kull meta kont immur ma missieri kien jatini l-ħelu jarfani fuqħoġru, itella it u nizzel irkoptu u jihu bjaċir jarani nitbandal. It-sija kienet tilqana bmerħba kbira i u u għat maħreċt minemġaw ġew min porzjon doppju taħelu. Kien taftit klim. Ftit jim wara n-nannu għaleb għallar. Kont il-li fis sodda izda saftit qabel kien għad fadallu s e iqom bil-għeda u jgħajt kelmtejn. Flaħarżmin kien ikum mimdut u bil kem stama juhu n-nefs. Dakinar morna fl-appartament għannannu minn kmini fil-ħodu jien ma mort skola u missiri ma marx għax xogħol. Ma li tħalna fil-kamra tiegħu missiri ressaq nileħ u mbagħad għalli biex noħroġ u mmur naħa l-oħra tal-appartament. Innannu mhux għal maħna ruħi, għalt li it sija ġuża, waqt li ġabit li siġġu u poġġitni mal-mejda ta' la' pesukarta u u gomma u riga mil-kaxxun tal-kamra tagħha li darba meta taħallit nien għallefieħ kont ħassajtni u ddim teżor mimli korzetajiet. Kodba odma bil-Malti, koronelli, ritratti tal-familja, koruni tal-rozarju, il-kxanxen ta' u ma tassew gżegjer ta' teżori u iktar ma jkunu tażori sempliċi, aktar juru it-tieba tagħhom. Intasabt mal-mejda serraħt rasi fuq ming bita tal lemin u waqaft inħares lejn il-karta vojta. Ma konċ nafx xnaqbat nikteb. U Walek, it-sija ma tamieċ ma ġabed li ktib mil-kesċun. Iżalan as il-ktib ma kien bizzejiet għalija xsibi kien bis fil-kamra l li l-in mil-kuritur asir fej ma konċ nafx iħat jidġi. Anke jek konċert li kienet ġurnata differenti minn kull ġurnata oħra. Naf li l-kamra kienet mimlija bitzijiet kolla, u xsibt jew stajt nobsor li kienu edin iħarsu lejn innannu u istennaw jorqot. Maħħom bil qeda ħdejn s-sodda tan-nannu u riphafna kien kienem assis jibes l-ispellitza u stola viola fuq is suttana sewda. Assis kien dejjem ilbes suttana sewda f'kol ġewwa u barra. It-sija ba'ant ġeja u sejra meħdejn n-nannu għalfen kont jien. Is-sasajġilu n-nannu tzi sta' sejta ma Lura. l-ura. Nannu id-imut ruħi, uġbitni. ġifiri Mut ċi, Iġifiri imur Antil il-bambin fil-sema. Iġifiri ma jibqax mana? Le ruħi, ma jibqax mana Iżda jien xort ta' nebqana dik il u tibżax. li, u leħna kien miksur u kienet waslet biex nilfaqa tibki. Għalix sa jimut innannu tsi? Għalix is xieħax ruħi? Ixjuħ bis jimutu malazzi? Le ruħi, mux ixjuħ Ankit fal tfal E, ruħi, tnedet itzija. U an itni maħħa u reġet marret għdejn innannu. Lagonija u l-mewt fil-kamra l Nifti t-wara bdejt nisma t-sijid jitolbu leħen wijħed, bdewet ennu l-missirna u l-gloria għal-ħafna drabi minn għal-waqfin. Leħen għom kien miksur naħseb li xħud minn għom kienu jibku. Nħeħt l-lapis minn id u l-ktib minn għoddimi u rraddejt is salib u bdejt najt maħom. ħin bla waqt, it-talb waqaf u waqat hem das heha. xaħat jitlob u stajt nopsor li l assis Ba' jitlob għalftit u mbaċ smajt ħafna għajjat u twarzi u biki. Għat ma naf li it-sijiet u kol. Meta ġit it-sija u għaltli biex nidħol nara nannu mejjet, id-nannu kellu għajneh maluqin wittuqob tal-imniħar kienu mizdudin bit-tajjar. Is-sanna n-nu ma mustaċi. Ur-rasu kienet marbuta b-maktur abjat, marsus, mannaħiet ta' widneħ. Boqda fuq xaru. Madwaru fuq kull ġemp ta' sodda kienem zewċ gandliri biex xemat juxalu. Għalix rabtu l-rasu? Staqsajt bejni u bejn ruħi. is ma jistax jitkellem aktar. It-tlet nisa, ġuza, ċensina, melita, kellum maktur f'dejom minn waqta liħor kienu ma u jimsħu id-moħ. It-sijiet rġil kienu kol, izda issa ma kienu xadom edin jibku. Miseri, għabad li jidi u għamilli sinjal biex immorru, izda u induna li jen maċtaċ li nitilqu. Tipqa mannannu? nannu, għalli bleħen miksur. U jaf li aħna -ah edinawn pa. Missiri ma kellu xabtita weġibni, u għamilli sinjal ta' Iva brasu. Pa, mil-ġenna iħat jarana? Iva, għalli bil-ħatfa. Immissa sem sammorru, l lejla rridnerġan iġi biex naħdi -na lejla un-mazzija. Eridu nordu mejaw. Immu ikon jaf Ġibidni minidi sellem l-ħutu bajneħ u itnejn ħriġna il-barra mill kamra Nistan ġimijak il-lejla? Il-lejla le, imma għada jiva, għada jja għal-funeral. l meta rajt l-missiri li bes libsa sewda u xitt ingravata sewda tlabt l mit li- libbisni palu. Kmini tritt il-bess li ibni? Għalt li biex turi li maħadieċ pjaċir. Tilħak t-libsu li swed jek jrit. Ma, itzi għagġuza għalt li l, -l birah li, li, -bira -li kullħat imut, mux bis. Iva ibni, sewa għalt lek. Allora, jina u koll nistamut? Le, int le, ibni. Għalix għalli ġinti tifel tajjeb. Mela tfal għazina biss, mutuma. Le, mux tfal għazina biss. Mela l-lura, issa ħallik mil-klim, ibni, għax sir il-ħinu mis-sirek diġa l-est, għaltli. U indu li rridet ta' n diskors meta kont namli la' ħafna wara xoġin, kont najjeja, forsi kont ndejjaqa, iżda bekk stajt nara kem kella alba ħanina. Immorru, għal missiri xindaħal ħdejna u mar u il-mera biex idritta l-ingravata. Ek baqa salaħħar fit fuq l-enu u l-ingravati. Ixtaqt nistaqsih bosta għwejjeċ, iżda bżajt li indej u jew li għajat Forsi ma kienx il-waqt, għal-kem f'dawn il-jumejn rajt ħwejjeġ l għat ma kont rajt -right palom għabel. Issa x'set set għamlu pa, innannu, set għamlu biħ, set ħalluħ fil-sodda? li kollox il-ġar tat-tebut il-qoddisa il fil-knisja, il-vjaċ saċ-ċimiterju, id-difna, u jinsmajtu b'attenzjoni kbira bla ma waqqaftu. U staġibt, għax dawn kienu ħwejjeġ ġodda għalija. Stħajjilt li kbirt u sirt raġel u li missieri miet u li kelli li t-tifelti għaj miħaj u li ħattu jara li l-missieri mejjet. U imbat ħattu għal-qoddisa u imbat ħattu għad difna u imbat ma konċnaf xkenem imbat. U dim l-appartament għanna n ħafna karozzi suwet u ġemma iħarsu u jitkelmu bleħen baħx. Il-ġerin kollha ħarġu minn fuq ħoġor u minn fuq lat tal bib. Fin-nofs ta' tri kenem karru iswet u koll. Bix u b'tizinji ta' deb, b'zewċ zwiemel imżajnin biċfuf marasom. Tlajna fuq u kif fl-appartament, missiri għalli biex minissal l-qoddim noqot mazzija ġuza. Wissini biex nżommi laħida l-ħin kollu. Fil-knisja u koll? Le, fil-knisja le, mil-bqija titil-laqat ida. Missiri kien jibza l intelef Bukket fjuri differenti fin tal-kamra imdawwa rissa berba gandlieri biex xemat biex għawlin innannu imdaħħal f'tebut. Blatu tijaw imserra malħajt. Kienem ħafna fjuri. Itzija ħad ħadnitni maħħa u bisitni fuq ġbini. Imbatatni buket fjuri u għaltli biex nżommu fidi sal-axar. Erba mitzijiet rġil er fostom siri Bqaw fil-kamra waqt li l-oħrajn b'dew nizlin it-tarraċ. jien u t-sija ġuza b'ajnaħem għalix it-sija kalla t-istenna li l-kulħat johroċ mill-appartament u s-sakkar waraja ċaħat għala it-tabut u l-erba t-sijiet fuq spallejom u b'dew herġin. It-tarraċ ma kienx wisawiz u t-sijiet batew ħafna biex nizlu l-nannu. Knem xirġil barranin li enuom u fxie waqtit rajt ħafna edin izommu tabut biex ma jqabbaċ mal-ħajt. Fiċimiterju it-sjadu za baqat iżom li idi samawasal nahdin il-qabar miftuħ. tal t ftit għalix niftit għallix tibki ħafna u rridat timsaħed muħ bil-maktur. Jien bat nejn madjula naf li kont eħat nibza. Kinem sikta kbira waqt li it-tabut kien fil-ħofra. Pa, pa, warsqed it-sija ċensina, u xaħat eħna z-zom fuq saħja għalix kienet s fl-art. Issa ma tanajdlek ixħet il-bukket fuqu, għalt li it-sija ġuza u sa il-ħofra. Id-defina rabtuħ bil-ħbula u bdew in għajl-għajl, sakem tawskos u l kaxxa striħet. Issa ibni, issa, għalt li itzja ġuza. Fit-taxi, fit-triqetna l-ura lejn l appartament n-nannu, ħat maqal kelma. Itzija baqat għad-danni maħħa l-ħin kollu donna beżat li setitlef li li u koll issa jien ġejt wahdi. Għalet. Tibżax tsi għandik tsijiet dawk zgur jġu jarawk. Ejviva viva ruħi da zgur. Wimbat waqfet u komplet bitnejda. Kolħat rritimu tsi, mux il-papati bis, anke il-papati għaj u jien kol. Xintajt ruħi, mi fejn ġibtum daħsibijiet. Mil-birraħ lawt Taħseb Taħsebx f'dan l-hwejjeċ, ntijadeg zaħir u għandeg bosta hwejjeċ zbieħ jistennawk. Ek kienet itzija, u dawn kienu talimit li ħadet minnant nannu Kienem ħafna affarijiet li kienu tabu fostom il-mewt. Imman bat ġrajja bħal din kisser kol ħajt f'daqqa wahda. Etzijiet kolla da mużmin twil jilbsu l-iswed bħala sinjal taluttu bil-vistu. Kenem zminijiet fissi kem kellu jdum il vistu L-tzija ġuza madan kollu dejjem niftakarra tilbes il-bis skur. Anki snin twal wara dan kollu. Ant it-tzija ġuza. Il-lejla ant it Inti taf li tiħu bik. Wissa il-ek ma terġa għalem. Għalli siri waqt li baqa minn sub fuq il-mejda tal-ikel jaqra l-gazzetta id daħħan u moħu fija. Kienu għadhom kem daqqu is sitta ta' filaxija, l-arloġi kolla tad d-dartana f'balzunetta kienu jitqablu mal-arloġ tal-knisja u l tal-knisja ma kellux jizbalja imqar biftit sekondi. Mur il-mużew u meta tiġi hu kollox miegħek u mur antizzija. Ħalleh xidla miżejjed, tkun qiegħda distenniek. U qabel ma tasal inti ma titħolx fil-frix. tal jiex imqajma zzejed. Missiri baqa sejjer b'sensiela ta' ordni jizzar oħrajn li jinkonti li li tal ad blamment. Għaddawl tal-lampa tal-15. Fuq rasu eżat timden laftid l-isfel u sewa sew ma travu uħxon tal-injam li fuq kienu jiserhu il-lampa tal-15 kienet l-istess wahda li trabbit miħaj ma kienx għadu daħal in neon u t-tubu ta' dawl ma kien jider imkien. li jommi kienet imqart bexxa it tal-gallerija f'ġurnata ftit mrieħa, il-lampa kienet tibda t u tħalli ħafna ċriki ta' dwal u dellijiet ma erba hitan tal-kamra li ma kienx kbira. L-inkwadri tan-natura morta m-dendlin wieħed ma kolħajt kienu jihdu għal waqtiet ġdida b'dik ir dawl mixħuta blaħsib fuqhom. Kienu stampi foqra kienu korroħ kienu irħas, mistrija minn missieri minn fuq il-monti u imdawrin blasta rriqa tal-injam mizbua ħadra biex tiftaħ l-abtit speċi ta' Wieħed mit teżori tad dar Tana f'Mistra San Kalċidonju Balzonetta. Kienet il-kamra tal-ikel. Balzonetta, erba kwartieri mar marsusin bejn il ġnin tal-mal u d-dar ċentrali tal-Pulizija, imħaxknin mix tal-ballun u mill-ġnien liħor tal-kotti. Bitċa minnu dak l-ispazju kif iħdinja zaħira li kienet maluqa għal kotra ta' nis nofsom foqra ta' balzunetta kien il-binni ta' seminarju li mażmin beda jintuża bħala il-kurja. Xi ħaġa kienet ilha idli li mażmin jien kelli nispiċċa emġaw. Ent sejer jew mhux sejjer. Reġa' olla rasu mis-siri fuq il-gazzetta u għallib bleħen ftit imqiet is-soltu tiegħu leħen mimli interess feja izda leħen li ma jċedix. Jien kontadni minn sub fuq il-kodba nħejje xol tal-iskola għallada fil-ħodu. Drabi oħra kod noqodni studja f'kamra oħra fuq il-mejda tal-kamra tal-pranzu li kienet żewġ kmamar l-lin mill-kamra tal-ikel fejn konna din id-darba. Din il-kamra tal-pranzu kella l-mejda tal-ikel speċjali, għall-okkazjonijiet speċjali, u għalek kella l-isem speċjali u kol, l taljana. Din il-kamra kienet il-glorja ta' ommi, il-set tal-amara kien taħħa u kienet tiftaħar bija kull meta kienet is-semmi id-dota li kienu tawa iż-żewġ zijiet li rabbewa. Hemm kienu jisiru li tal milietu tal ewwel tas-sena u hemm kien jinferrex x-xorb u l u l-ħlewit modesti kollha kull meta kien jitnieda xi parti għal ftit raba u ħbib f'xi okkażjoni li tiġi darba kull mit qamar. It-twelit ta' tarbija. Il-wasla ta' xi uffiċċjal l-Ingliż li miegħu jew taħtu kien jaħdem mis jew l ewwelt arbina jew il grizma tal isqof ta' xaħat fost huti. Il-festi kienu għaddew kolla. Din id-darba konna fil-kamra tal-ikel ta' soltu. Malli l-arloċ fras l-indana ta' tarraċ da' is sittaw nofs, biddik il-mota tijaw li donna ma' kienet tijaf għafqat omt bil-heffa minn massiġu, għalaqt il-kodba u rranġajċari u dim il-mera. Omi kiena diġa ħejjiet li borza malu għali stajt nobsoġ kien fija, ftit galletti u ftit biskuttelli, li xkun luminata u ftit soldi, sold fuq solt imqarstin f'karta strazza fil eħ u il pijama. Għamilt il-pijama u islet il-bisa, għalt li bitbissi ma tatlu s sessillim li għabel manitla għal-vjaċ imbijat. U le ma għalfejn, l-lejla m kesħa. Wġib ta' waqt li bidejja bdejt inqalleb fil-borza fejn in kollox kien ovvju u fejn xorta xtaqt insib xie sorpriza. Kol ma għamilt lek jisla Kol Koll s-sewma. ċandek Benedizzjoni. Kunim bira kibni. Missiri waqaf mill-qari olla għajneħ bin nuċċali tal-vista jistrih fuq it-tarf ta' u ħares lejja. Kien qiegħ jistennini bla klem xejn biex nitlob lilu iberikni kol. Kienet drawwa sabiħa, naqbel magħha, u aktar massir aktar nara valur fija. Benedizzjoni pa, ek mela, kun taħt il-leħen imqid tijaw kienem xkora imħabba moħbija. Id-dinja kienet akbar. Ma konċ illi wis li bdejt namel dawn il-vjagġi osra wahdi minn triq fil forjana għal tri oħra fil forjana u din id-darba mit tarf ta' balzunetta sa' triq il kappuccini Kienet dinja akbar U l-ideja tal-ispazju kienet differenti ħafna. Konnan isu li kantunera kienet mil, u li misġja ta' ftit minuti jitu idla ħafna. Forsi għalek u kolli fost loħrajn stajna firħu bil-ftit u bizzajl, u għat li mażmin dan kollu bada jidbiddel, u l-bnedem beda jintabah li issa ma kienx jaf kif se jibda jifraħ. Bat fidejja t il-borza u l-basket tal-iskola u imxejt lejn il-bib ta' barra. Inżilt it tarraċ t u ommi u bidni setaqa dak it-tarraġ dejjem bezzani, inżlu wahda wahda tilħaq tasal. Litzija ġuża, ommi ma kienit ġiġiba ħafna. Kellum bitċaħtija t-nejn li kienu, iżda man għala uċ serju bejnietom. Xbiberija t-slim komplimenti formali u ftit iżjed jiġifieri dik id-doża meqjusa li tħalli kollox kifinu għal żmien twil. Labnazzi mill-isbaħ u lanqas mal-temp. Gwerra birda? Ble, lanqas. Apatija, antipatija? Forsi ma tistax timmaġina raba veħdan familja minnaħa u minn oħra minn dawn il-komplikazzjonijiet forsi ommi ma nuri heġġa speċjali biex l ot ant oħt missiri. Tri il-kapuċċini, l-appartament numru 5 fejn xweħat twajba kienet edha distannini bil-ħerqa biex naddi il-lejl għanda. Sibta distannini tawal mill gallerija maluqa fejn s-sijat taħħa kienu jinqasmu bejn il-ħjata ta' xiflok si ta' suf għalija jew għal-ħuti jew għal, għal kuġini u bejn il-ħars ċas minn wara t meta għajnea kienu jajjew u iddeja u kol. Ma kien ħos jinaw tiela dizajn tarġa tal-appartament, ma kull solar kod nisha l-switch u jifetċ id-daw l tal-lampa zaħira li kont nitfija ma l nasal fis solar liħor biex nerġana mill-istess nixal l-lampa li jmiss. ek sama nasal uddim il-bib il na il ta' tazzija. B'dan il-mont da' għajienu da' għal-kuġini, it kienet naqas il-solitudni ta' ħajjita. Xebba u mħollija u f'appartament li kien dejjem mimli ħajja. Għal-ftit kienet u kol tinata l-okkazjoni li tħossa i u kol om baxxejt rasi u msaħt iż-żarbun ma t tal-bib. Sakkar sew, għalt li biex tatini importanza waqt li kont ċert li kienet se terġa t-ċekja kollox i għal-darba t-nejn. Sakkart sew ti, għande kollox lest fil ċina eja. Jien serraħt il-borza u l-basket tal-iskola fuq il-mejda taħdejn il-bib ta' barra, iżda għetzija għalt li biex noħodom miħaj mill ewwel fil-kamra ta' sodda fejn kelli norqot. Kamra imbeda mill-kamra taħħa merfuqa għalija u għal-kuġini li jiju. Kif mort l-iskola dal-odu, xi studjaj ġdid? X'lezzjoni kelkom il-mużew, kif inu s-superjur żammit, u karmenu ta' Pawla sar minnu, kimi ma narax. Kienu il-mistoqsijiet ta' soltu li dejjem weġibtom bit-tweġibiet ta' soltu. Fuq il-mejda tal-ċina mefruxa, polit u bis-sempliċi ta' kolla, kienem bajda mollija lesta, fluviera ta' xaqquf u bieċtejn hobs miċwija. U kikrate mobbija bħafna ħalib -ha aktar mill kont Inxħed fuq s-sidġu ta' soltu tiegħi u bdejt biex nifrex s-sarvet ta' fuqħoġġi. Issa najdu talba fl-mgien ruħi. Altli. Erġajt omt bil-wieqfa u raddejt s-salib -er u bdejt nitlab maħħa. l u lan asned nikker zzejjet mal pass ma' tal leħena, jotur u zot, ġentili u deċis. Berikna u malej u berek dan li li jahna sejri niklu bdit it-sija. Minti seti kol xejn miħaj tsi il-lejla. Tajtjela klima malli li indunajt li kienet ħajjiet bajda wahda għalija biss. Issa najdu talba ruħi, għalt li parset għalajn il-kurċifis f'nofs il-kamra, u t-nejn fl-imkien Radio 101 għadu kif semmalkom silta oħra minn Fjuri li ma jinxfux ta' Oliver Frigiri. Dan il ktieb huwa publikazzjoni tal-Klab Kodba Maltin. Sakem nerġew nil-taqaw għas-silta li mis, dan huwa Manuel Kauki li ixteqilkom il-arri tajjeb.